Daħlet fis-seħħ il-liġi l-ġdida dwar il-medja u l-malafama. Permezz ta' din il-liġi, il-libelli kriminali li kienu nbdew taħt il-liġi l-antika tal-istampa spiċċaw u saru xi ħaġa tal-passat waqt li ddaħlu divisi ġodda l-ġurnalisti. Il-liġi l-ġdida daħlet fis-seħħ wara madwar 4 snin ta' proċess ta' preparazzjoni, diskussjoni u konsultazzjoni fuq livelli nazzjonali u internazzjonali. Dan ifisser li nagħlaq il-kapitlu dwar il-libell kriminali u diversi reati kriminali oħrajn li kienu jxekklu l-libertà tal-espressjoni u l-parteċipazzjoni sħiħa tal-poplu fil-ħajja demokratika. Fis-stqarrija l-Ministeru għall-Ġustizzja qal il-liġi l-ġdida tagħmel ġieħ lill-pajjiż u tqiegħed lil Malta fuq l-ogħla livell ta' rispett għad-dritt tal-libertà tal-espressjoni billi saħħaħ il-libertà tal-espressjoni f'livelli bla preċedent. Din il-liġi tolqod direttament u mill-qrib kemm il-qasam tal-ġustizzja kif ukoll l-oqsma tal-kultura u tax-xandir u segwi riformi kbar li saru fl-aħħar leġislatura għat-twessieħ tal-libertajiet ta' espressjoni artistika fosthom bit-tneħħija taċ-ċensura. Propju brabta ma' dan il-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem qalbet ta' taħt fuq id-deċiżjoni li ħadet il-Qorti Kostituzzjonali ta' Malta fl-2009 meta konkludiet li d-dram mhux tollerat fil-pubbliku. B'reazzjoni l-Partit Laburista qal li din id-deċiżjoni turi li għal darb'oħra kien fuq in-naħa tajba tal-istorja. Qal li meta l-Partit Laburista mill-Oppożizzjoni kienet jiġġieled kontra ċ-ċensura, inkluż f'dan il-każ, kien hemm improva jżebilħu, inkluż b'qerq u nuqqas ta' verità. Dan bħalmet jiġri llum fil-każ tal-IVF. Madankollu qal li ċ-ċensura ma stax tibqa' parti minnu u kien gvern Laburista li neħħa ċ-ċensura. Qal li din hija prova kbira oħra ta' kemm il-gvern ħadem bis-serjetà l-libertà tal-kelma u min illum irid jitkellem dwar il-libertà tal-kelma dakinhar rrid iċ-ċensura u għalhekk ma jistax ikun kredibbli.